F'Proprjetà Malta ta' din il-ġimgħa se nkunu qegħdin nittrattaw il-problema tal-iskart iġġenerat mill-kostruzzjoni u twaqqih. L-Assoċjazzjoni Maltija għall-Iżviluppaturi, l-MDA, ilha tisħaq fuq din il-problema fil-fatt ħadet sehem f'ħafna diskussjonijiet mal-Gvern biex tinsab soluzzjoni mill-aktar fis. Però eżattament xi tfisser il-kelma waste u minn xiex tikkonsisti? L-ewwel ħaġa, il-kelma waste biex inneħħu il-vera waste, il-waste mhijiex waste fir-realtà huwa riżorsa. Ġifieri aħna biex inneħħu din il-problema u hija problema naraw li l-materjal huwa bħala riżorsa. Minn hemmhekk nibdew naraw id-dawl biex insolvu l-problema. Meta aħna naraw li l-materjal kollu li jiġi maqluh jew użat ma jiġix imsejjaħ bħala waste imma bħala riżorsa. Waste li jiġi ġenerat mid-demolizzjoni u mill-kostruzzjoni jikkonsisti f'ammont ta' materjal bħal biċċiet tal-ġebel jew bricks li jinqata' fuq is-sit waqt li jkun qed jinbena l-post. Jikkonsisti wkoll f'ġebel konkos u ħadid li jista' jiġi żarmat jew provdut minn fuq is-sit meta jkun hemm element ta' demolizzjoni jew żarmar tal-proprjetà u jista' jikkonsisti wkoll f'ammont żejjed ta' materjal li jkun tqiegħed fuq il-post u wieħed eventwalment irid ineħħih minħabba raġunijiet oħra. Dan il-waste li aħna illum narawh bħala materja żejda attwalment irid jiġi inħares minflok materja żejda bħala materja prima biex wieħed jista' jibda jindirizza dawn il-problemi li hemm fil-kostruzzjoni kif ukoll f'oqsma ieħor li għandna fil-pajjiż fejn il-mentalità ta' tuża darba jew tuża u tarmi trid titbiddel għal tuża jekk hemm bżonn iżżarma u terġa' tuża. Il-vantaġġ ta' wieħed meta iżarma u jerġa' juża huwa li nkunu nistgħu nerġgħu nużaw dal-materjal u il-life expectancy jew il-ħajja ta' dak il-materjal jerġa' jiġi renovat għal binja ġdida li ma' binja mbagħad tista' tintuża fil-futur għal ħajja forsi itwal. Dan l-iskart li qed jiġi ġenerat fejn qed imur? L-iskart li qed niġġeneraw waqt demolizzjoni jew żarmar ta' bini bħalissa qed jiġi mormi ġo barrieri li ma barrieri għandhom obbligu li meta jħaffru, wara li jħaffru jerġgħu jirrestawraw dik il-barriera. U ovvjament bħalissa qed jintuża għal dak il-għad. Iżda qed naslu fi stadju fej l-ammont ta' barrieri li hawn miftuħin għar-rimi huwa dejjem qed ikun limitat għax l-ammont ta' rimi huwa ħafna iktar mill-ammont ta' skavar jew estrazzjoni tal-materja prima li huwa l-kantun. Huwa importanti li wieħed jistabbilixxi qabel dal-materjal li mur għal-rimi ġo barrieri, attwalment il-materjal ikunx inert jiġifieri materjal li mhuwiex kontaminat jew materjal li huwa kontaminat. Semmejt żewġ tipi ta' skart. Tista' tispjegalna d-differenza? Ħalli wieħed jifhem daqsxejn iktar, blat li huwa nadif jew kantun li huwa nadif, dak is-soltu ikun inert. Art ta' pereżempju fabbrika tas-sapun, fabbrika taż-żeba, l-artijiet tagħhom il-probabilità huwa li dawn huma iktar kontaminati milli le. Biex wieħed jistabbilixxi dan immurx f'żona ta' rimi jew jiġix ikklassifikat bħala materjal kontaminat, hemm proċeduri sħaħ ta' analiżi tal-blat biex wieħed ikun jista' jistabbilixxi dan.
Jekk aħna nkunu stabbilejna li l-materjal huwa inert, huwa importanti li jibqa' inert kemm waqt id-demolizzjoni kif ukoll waqt it-trasportazzjoni tal-materjal għal ġol barriera. Minn hemmhekk imbagħad x'jiġri b'dan il-materjal. Dan il-materjal jintrema fil-barriera u jibqa' hemmhekk. X'wassal għal din il-problema tal-iskart iġġenerat mill-kostruzzjoni u twaqqih? Jien naħseb waħda mill-problemi gravi hija il-planning. Il-planning falla, ħadd ma jista' jgħid li ma fallix. Din mhix problema ta' gvern, imma problema tagħna lkoll. Meta tara binja li ma mliċ iż-żmien tagħha u għax kellna bżonn nkabru, għax għandna bżonn nħabba n-nies iktar, tfisser li aħna ppjanajniex tajjeb. Tippjana ma tippjanax biss fil-ġebel, imma tippjana ukoll fl-ekonomija, fil-ħsieb kemm għandek tikber, etc. Aħna ngħidu, niftakar meta kont żgħir jiena family planning. Għalfejn aħna ma għamilniex planning ukoll għall-pajjiżna, pajjiż ġawra fil-Mediterran, l-lum dil-ġawra qed tispiċċa bħala ġawra. Qed ġifieri ħadd ma jista' jgħid li mhux vera. Min jiġi xi ħadd li jkun ilu ma ġie Malta għal ħafna żmien jgħidlek li kien hemm kambjament. Kambjament teknoloġiku vera sar, ġifieri tarah, imma mbagħad fejn jidħol ambjent jien naħseb ma morniex tajjeb. U dan kien minħabba pjanar. U llum nippruvaw immexxu dawn il-problemi u nitfgħuhom f'saqajn ħadd ieħor. Jien naħseb wasal il-ħin li npoġġu bil-qiegħda u noħduhom bis-serjetà. U meta nitkellmu noħduhom bis-serjetà u ngħidu vera dak li rridu nagħmlu. U mhux noqogħdu naraw kif u x'fatta imbenġruha, imma għandna bżonn naqlaw u nirranġaw l-affarijiet. Bħala periti, meta tiġu biex twaqqgħu binja, kif tażlu bejn tkissir jew żarmar? U x'inhi d-differenza bejn iż-żewġ proċeduri kif ukoll l-ispejjeż involuti? Meta aħna nkunu f'proċess biex jibda jittwaqqa il-bini, hemm żewġ tipi ta' proċeduri li l-perit jista' jażel. Waħda minnhom hija li l-binja tista' tiżarma. Tista' tiżarma billi ovvjament jiddependi x'tip ta' binja għandek. Jekk pereżempju għandek saqaf jew travetti u bricks jew xriek u travi tal-ħadid jew tal-injam, iż-żarmar huwa pjuttost faċli. Għalfejn jinqala l-kontrabejt jitkisser il-kontrabejt, jitneħħa, jinġabar it-torba u mbagħad jiżarmaw ix-xriek, travi tal-ħadid u mbagħad wieħed jista' jibqa' jiżarma il-kantun u dan jerġa' jintuża, jiġu merfuha, il-materjal jiġi merfuh f'żoni apposta u minn hemmhekk jerġgħu jintużaw. Dik hija proċedura waħda li nużaw ħafna drabi f'żoni fejn huma żoni sensittivi, żoni ta' urban conservation area fejn jkun hemm ammont ta' żarmar li idealment li jsir bl-idej, u mbagħad hemm it-tieni proċedura li huwa attwalment it-twaqqih u l-irrimi. It-twaqqih isir ovvjament tramite makkinarju li huwa ħafna ikbar, il-makkinarju li jsir jidħol bil-ħajmek u jibda jkisser il-materjal bħal konkos kif ukoll il-ġebel u minn hemmhekk imbagħad jidħol ġo bucket direttament ġo trakk għall-barriera. Iż-żewġ proċeduri, x'inhi d-differenza bejn iż-żewġ proċeduri? Hija waħda wieħed iż-żarmar huwa jieħu ħafna iktar ħin biex il-proċess isir, waqt li meta inti qed twaqqa bil-ħajmek il-proċess huwa ħafna iktar maġġel jew f'temp iqsar. Bħala trap jew inkonvenjent iż-żarmar huwa inqas ta' inkonvenjent lill-viċinat, fil-waqt li bil-ħajmek l-inkonvenjent lejn it-terzi huwa ovvjament iktar, però huwa f'ħin iqsar.
Meta wieħed ħares ukoll lej dawn il-costs involuti li huma ħafna ogħla u differenza hija kbira. Il-cost bej tħott meta inti qed tħott qed terfa' l-affarijiet qed tippustihom fuq pellets li ma pellets imbagħad qed jiġu trasportati bil-kawtela lej post fejn dan jiġu merfuha biex jerġgħu jintużaw għal twaqqieħ ikkontrollat. Imma li ma twaqqieħ ovvjament wieħed ma jkunx qed joqgħod attent biex ma jxellifx jew ma jtajjarx kantun pereżempju jew kwalunkwe materjal ieħor. Il-kost għaż-żarmar huwa ħafna iktar expensive milli il-kost ta' twaqqieħ. L-industrija tal-kostruzzjoni qed tiġġenera ammonti kbar ta' skart minn attivitajiet bħal kostruzzjoni ta' bini, infrastruttura, demolizzjoni totali u parzjali tal-bini, kif ukoll il-kostruzzjoni u l-manutenzjoni tat-toroq. Huwa importanti li l-pajjiż jibda jaħdem biex jitbiet mill-irdim u jirriċikla aktar billi sseħħ bidla fil-kultura u fl-imġiba fix-xogħol ta' tħaffir. Temmen li żarmar ta' post jista' jkun prattiku għall-iżviluppaturi kemm minħabba dewmien kif ukoll l-ispejjeż involuti? Il-bidu biex inneħħu din il-problema hija il-ħsieb ta' kif sa żarma l-post. Ġifieri minflok immorru bil-makkinarju l-kbir u nżarmaw, niftakru qabel ma kienx dal-makkinarju l-kbir, qabel kellna makkinarju żgħir. U għalhekk kien nżarmaw il-ġebel u nerġgħu nużaw x'imkien ieħor. Illum bis-saħħa tal-makkinarju l-kbir x'qed nagħmlu? Qed naraw iktar faċli li naqbdu netlu bil-makkinarju l-kbir u dan ikisser kollox, ifarra kollox u nitfuh ġo barriera. Jekk aħna mmorru li din huwa riżorsa, issa ovvjament il-żmien sa jbiddel is-sistema għalfejn għax kif jispiċċa il-bini tal-ġebel, mbagħad jiġi il-bini li għamilna bil-bricks, il-materjali sa jinbidlu, ovvjament. Fejn jidħol il-ġebel, dal-ġebel jista' jerġa' jintuża. U kien hemm ħafna fid-dawn jien ngħid 35 sena li attiv, dejjem smajt li jagħmlu xi ħaġa li ġebla jerġgħu jiċċekknuha, joborxuha, eċċetera, eċċetera, imma qatt ma sar xejn. Ġifieri għax minħabba l-ispiża. Ġifieri dik hija l-problema naħseb prinċipali li l-ispiża naraw kif din l-ispiża tiġi parti mill-żarmar tal-proġett. Ġifieri aħna meta nbijaw il-prodott, ma nbijawx il-prodott biss kif inhu, imma nbijaw il-prodott ukoll bil-żman tal-tiegħu. Ġifieri dak huwa importanti wkoll għalfejn biex hu jkun responsabbli biex jerġa' jżarma għalfej. Biex inti meta terġa' tarma għax issa iktar u iktar jgħaddi żmien se jkollna iktar materjali differenti fejn qabel kellna materjal wieħed, ġebla, injama u xorok għall-argument. Ovvjament il-soluzzjoni biex nikkommissionjaw il-materjal biex nerġgħu nużaw bħala riżorsa sa tkun iktar challenging. Issa minħabba dik il-challenge aħna rridu nippreparaw. U nippreparaw billi li fil-prezz tal-beħ ikun hemm imdaħħal ukoll il-prezz biex nżarmaw il-prodott, il-post. X'għandha tkun il-lifespan normali ta' binja? Binja tal-konkrit tista' sservi ħafna żmien. Aħna għandna konkrit fid-dinja ta' żmien ir-Rumani f'Ruma, ġifieri ħadd ma jista' jgħid li l-konkrit ma huwa xi ħaġa ħażin, huwa ħażin huwa tajjeb. Jiena naħseb il-konkrit modern jiflaħ 120-130 sena easy. Kont qiegħed fi proġett il-Marsa li kien maħdum bil-konkos fi żmien l-Ingliżi u ġie serviced tal-imod li jerġa' jservi għal żmien twil. Proġett kien tajjeb sabiħ u juri kemm post tal-konkrit jista' jiġi fixed, msowwi tal-imod biex jerġa' jintuża għal dak li kien moħluq. Ovvjament,
il-konkos tal-lum jista' jkun konkos li jservi ħafna żmien. Meta l-konkos ma jservix 5 snin u 10 snin, hija problema ta' standard. X'inhuma dawn l-standards li qed issemmi? Llum rajna kambjament fl-standards, rajna introduzzjoni ta' standards ġodda, sena l-oħra kellna standard ġdid SM810 2022. Dan l-standard huwa propju fuq kif għandna nippjanaw binja ġdida biex innaqsu id-disposal tagħna fil-futur. Ovvjament, il-futur ta' binja suppost tkun għalta warajna, ġifieri suppost aħna ma nkunux fiha, ġifieri aħna qed nippreparaw xi ħaġa, qed nibnu binja li aħna nkunu x'imkien ieħor u ovvjament ta' warajna irdi jaraw kif jeħilsu minnha. Ma minflok jeħilsu minnha jaraw kif jerġgħu jużawha. Bis-saħħa tagħna din tista' tkun inkella se jkollhom problema oħra. Malta trid tħares il-qudiem biex tinstab soluzzjoni għal ġid tal-industrija li tanti importanti għall-ekonomija ta' Malta. Però kemm hu faċli li nsibu dawn is-soluzzjonijiet għal problemi tal-iskart iġġenerat mill-kostruzzjoni u twaqqih. U kif nistgħu nimxu l-qudiem? F'opinjoni tiegħi laqgħu ammont ta' proċeduri u materjali u idejat li wieħed jista' jerġa' juża il-waste material, il-materjal li jintuża li jinġab mit-twaqqih u mid-demolizzjoni jista' jerġa' jintuża billi dan jiġi kraxxjat. Isir f'materjal li huwa żgħir, materjal li huwa fin u jerġa' jiġi format il-kantun billi dan jitħallat b'materjali oħra. F'opinjoni tiegħi dik hija l-aħjar mod kif wieħed jindirizza il-futur ta' dal-pajjiż. Jekk inkunu nistgħu naslu li f'dal proċess naslu f'sitwazzjoni fejn nistgħu nerġgħu nirriġeneraw dal-ġebel minn materjal li aħna llum qed nikkonsidraw waste, nkunu f'sitwazzjoni fejn nkunu nistgħu nerġgħu innatfu l-imbarazz li aħna armejna l-materjal li aħna armejna matul iż-żmien u nerġgħu naslu f'sitwazzjoni li l-waste ma jaqpax waste iżda jsir materja prima li ma materja prima mbagħad trid tkun kontrollata, trid tkun użata u trid tkun minn hemmhekk implementata fil-bini l-ġdid. Dan il-proċess biex aħna nimxu l-qudiem ma jistax isir biss mill-iżviluppatur, irid isir ukoll bl-interess u l-involviment tal-gvern, irid isir ukoll bl-interess tal-poplu u irid isir ukoll bl-interess u l-involviment ta' kulħadd. Ma nemminx li l-qlieħ u l-profitt huwa l-unika tarka li aħna rridu nħarsu, iżda rridu nħarsu lej aħna x'qed nagħtu lura lil dal-pajjiż meta aħna qed nibnu, irridu nħarsu lura li x'ħanatu u x'ħanħallu warajna. Nemmen li jekk aħna jirnexxielna nintroduċu dan il-proċess fejn wieħed jerġa' jikkrea il-kantun minn materjal li huwa kważi trab, li ovvjament jasal għall-standards rikjesti skont il-bini, ġifieri qed inħarsu lejn il-compressive strength tal-kantun kif ukoll l-insulazzjoni tal-kantun għar-riżolazzjoni ta' barra, inkunu f'sitwazzjoni li tkun ħafna aħjar u nemmen li nkunu tajna soluzzjoni lil dal-pajjiż fejn il-waste ma jaqpax waste iżda ħanżidu materja prima oħra fil-proċess tal-bini. Kif jista' jgħin il-gvern? Il-gvern jista' jgħin b'modi varji billi huma inċentivi fiskali, billi huma imponiment fuq l-iżviluppatur li dan irid juża persentaġġ ta' materjali li rrid jiġi mill-proċeduri riċiklati. Jekk wieħed iħares lej pereżempju l-aluminium li jista' jiġi minn binja li twaqqat, il-ħadid li jista' jiġi minn binja li twaqqat u kif ukoll
kantun li jista' jew il-bricks li jista' jerġa' jiġi ffurmat minn dak l-istess materjal, qed inħarsu lejn inċentivi li wieħed jista' jasal għal dal-proċess biex naslu għal sitwazzjoni aħjar. Nemmen li l-edukazzjoni hija xi ħaġa li trid tibda minn proċess li aħna rridu nuru lil pajjiż li attwalment hija possibilità li naslu biex nerġgħu inġibu l-iskart minn flok jibqa' skart tal-bini isir materja prima tal-bini u minn hemmhekk nemmen li nkunu tajna soluzzjoni għal problema iktar mi għaddi żmien iktar qiegħda tikber. Fl-opinjoni tiegħek x'jistgħu jkunu soluzzjonijiet għal din il-problema? Hemm bżonn indaħlu introduzzjoni ta' mekkaniżmi kif nistgħu nirriċiklaw u min jirriċikla igawdi. U hawnhekk illum nafu kif daħlet il-sistema tal-fliexken tal-plastik, sistema bħal din tista' tiġi introdotta f'Malta u issolvi ħafna mill-problemi. Għalfejn għax inti din ma tkunx imħadma mill-gvern, imma tkun imħadma mill-kontratturi. U hekk għandu jkun. Ma nistgħux nieqfu bl-idea ta' ċentralizzazzjoni, imma rridu mmorru għal decentralized fejn kulħadd jikkontrolla s-sistema. Ġifieri din hija illum it-teknoloġija teżisti, ġifieri tgħinna t-teknoloġija kif għandna nżommu il-karti tagħna u għandna wkoll teknoloġiji fejn aħna nistgħu nirriċiklaw il-materjali. U l-materjali kollha jistgħu jiġu riċiklati. Soluzzjoni oħra hija li inti toħloq token fid-dar u teqpa' magħha. Inti dik it-token ma' żmien tibda tiswa ikollha valur. Illum għandna sitwazzjoni fejn il-prezz imexxi. Ma nistgħu waħlu f'ħadd. Fl-aħħar mill-aħħar il-klijent jara l-prezz u il-market jimxi fuq dak il-prezz. Għalhekk l-unika ċans hija li inti toħloq xi ħaġa ekstra. Aħna kellna ċ-ċertifikati tal-IPC. Jiena għalija l-IPC idea tajba, imma fir-realtà il-popolin għadu ma jaf x'inhi l-użu ta' dan il-ċertifikat. Ġifieri huwa 10 snin, qabel 10 snin, imma isu 10 snin ilu bdejna nibbuttaw dan l-IPC iktar minn qabel. In-nies xorta għadhom ma jarawx il-bżonn tiegħu. Ġifieri għalihom jaraw bħala burden. Għandu jkun bħala token u l-unika ċans hija li dat token intuħ valur. U jien naħseb ukoll hemm bżonn jinħoloq token, meta nitkellem token, ovvjament tidħol il-teknoloġija ta' blockchain, fejn dat token jingħata valur monetarju. Ġifieri inti awtomatikament toħloq valur fuq xi ħaġa tal-li inti naqqast l-emissjonijiet tiegħek. Ġifieri jekk inti użajt materjali ġodda, inti għandek bżonn iktar emissjonijiet. Jekk inti tuża materjal li ġa qiegħed jintuża, ovvjament ta' tuża inqas. Mela inti ovvjament gawdi minn dan tip ta' tokens. L-industrija tal-kostruzzjoni tiġġenera ammonti kbar ta' skart minn attivitajiet bħal kostruzzjoni ta' bini, infrastruttura, demolizzjoni totali u parzjali tal-bini, kif ukoll il-kostruzzjoni u l-manutenzjoni tat-toroq. Dan l-iskart ġenerat minn din l-industrija jammonta l-aktar minn 1.5 miljun tunnellata fis-sena, li jammonta l-madwar 80% tal-iskart totali li jinħoloq kull sena. B'hekk irridu naħdmu jitfit biex insibu s-soluzzjonijiet neċessarji kemm għall-benesseri tagħna lkoll, però mingħajr ma naffettwaw din l-industrija li tanti importanti għall-ekonomija ta' Malta. Soluzzjoni hemm, ġifieri ma narajx hija problema għal soluzzjoni, hija ħaġa biss li għandna bżonn ikollna dik il-grinta li ngħidu ejja għammorru għal soluzzjoni. U naħseb illum wasal il-ħin kif ripetejt qabel li mmorru fuq mejda u qabel ma naslu għal soluzzjoni ma noħorġux minnha. Inkella se nimlu kull imkien bil-materjal u mbagħad nitolbu biex immorru fuq il-baħar, ġol baħar u nibqu sejrin hekk. Is-soluzzjoni nistgħu nsibuha.
ma nasibux il-soluzzjoni faċli, il-ħafifa, il-faċli. Ma mmorru għas-soluzzjoni tajba biex nimpruvjaw fejn tidħol demolish. Niddejja ngħidha, demolish resource. Jena ndu għek.